Tridu tal-lejt jilħaq il-qofol tiegħu propju f'Sibt Lejt bil-fġili solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Propju nhar il-Ħadd il-poplu Nisrani jiċċelebra l-qawmin ta' Ġesu Kristu, ċelebrazzjoni tar-rebħa fuq il-mewt wara li ssallab fil-ġimgħa l-kbira u miet wara 3 sigħat ta' agunija fuq is-salib sabiex imbagħad l-insara jiċċelebraw ir-rebħa tad-dawl fuq id-dlam. Iċ-ċelebrazzjoni tal-fġili twassal għal-lejt il-kbir li hija l-ikbar festa tal-Knisja bit-tifkira tal-qawmin mill-imwiet ta' Kristu u twelid mill-ġdid tal-bniedem għal ħajja ta' dejjem. Fil-Knejjes ta' Malta u Għawdex is-Sibt filgħaxija isiru l-funzjonijiet b'liturġija li tinkludi ċelebrazzjoni tal-Mamudija u wara l-liturġija tal-Kelma. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-fġili fiha 4 taqsimiet li jinkludu d-dberig tan-nar, il-mixela tal-blandun u tħabbira tal-għejd, il-liturġija tal-Kelma, il-liturġija tal-Mamudija u l-liturġija tal-Ewkaristija.